Fil-15 ta' Ottubru 2007 il-Prim Ministru Lorenz Gonzi kien ippreżenta budget li fih wieħed li sal-2010 il-waiting list tal-katarretti tkun spiċċat. Illum, sena wara li suppost il-waiting list għal dawn l-operazzjonijiet m'għadix teżisti, il-Ministru Joe Cassar ikkonferma li għad fadal iktar minn 4,500 pazjent jistennew. Naħseb il-Prim Ministru kien qed jitkellem ovvjament fuq livell ġenerali u dak li wieħed il-Prim Ministru qed iseħħ. Skont il-Ministru l-medja ma tagħmilx tajjeb meta semmi l-ammonti ta' dawk li qegħdin fuq il-waiting list. Ma sarx ngħid off the record qed tirrekordjawni, ma qed nagħmlu żball nirrekordjaw in-numri. Qal li fil-verità l-ebda ktieb ma jgħidlek kemm għandu jkun it-tul ta' stennija, iżda li dan għandu jkun ta' 6 xhur. Għalija fuq il-katarretti qed nitkellem għax kif għattilkom kull operazzjoni għandha tagħha jiena rrid inkun ikkoreġut imma sa fejna fina dak li hemm l-Ingilterra hija 6 months. Il-ħamis il-Ministru Cassar mar f'wieħed minn żewġ sptarijiet privati li fihom qed jintqal li ser jintbagħtu 2500 pazjent biex titnaqqas il-waiting list. Mistoqsi dwar kemm qegħdin jiġu jiswew dawn l-operazzjonijiet u li qed isiru barra mill-Mater Dei, Joe Cassar għalhekk. Kemm qed jiswa meta jiġi hawn, dik hija xi ħaġa li diġà għadna anke fuq livell ta' PQ hija xi ħaġa milli hija commercially sensitive and it was part of the agreement. Jiġifieri, I don't think we need to get into it. Huwa ġustifika din in-nefqa billi qal li kull operazzjoni qed tiġi irħas minn kemm tiġi tiswa fil-Mater Dei.